Adballa Hilwele, Sirjan ta' 21 sena, ingħata sentenza ta' 18-il xahar ħabs sospiżi għal sentej wara li wieġeb ħati li ta' fastidju lil mara waqt li kienet miexja fit-triq barra bil-kelb. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Christabel Ketkuti spjegat kif il-mara kienet miexja bil-kelb f'Birkirkara fejn intqal ukoll kif l-akkużat qabad lill-vittma minn onqa. Dan il-każ ġara bħallum ġimgħa. Il-qorti mmexxija mill-Maġistrat Claire Staffrat Zammit ordnat ordni ta' protezzjoni favur il-vittma. Nadim Maram Abdul Gader ta' 39 sena li jgħix iż-Żejtun qed jinżamm arrestat wara li dan kien ilu ma jiffirma fl-assa ta' Żejtun mit-8 ta' Mejju. Il-prosekuzzjoni qalet li l-pulizija sabet lill-akkużat fuq bank fiż-Żejtun fejn hu qal li kien ma jiflaħx u kellu ċertifikat mediku. L-akkużat xedt li hu kien marit u ma kellu l-ebda raġuni għal xiex ma jiffirmax għax kien jaf li jekk jagħmel dan ma jkunx jaqbillu. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih.